Il-Deputat Nazzjonalista Mario Galea ħareġ u jiddefendi l-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Il-ġurnal it-Torċa żvela li l-każ skandaluż tal-espropjazzjoni tal-art tal-FEKRUNA jinsab taħt il-lenti tal-Pulizija għal mod li bih ngħatat l-art pubblika lil persuna qrib il-Partit Nazzjonalista. Dan b'kuntratt iffirmat 4 ijiem biss qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Il-Gazzetta żvelat li l-Pulizija ilha ġimgħat sħaħ tinvestiga l-mod kif saret l-espropjazzjoni u t-Partit tal-Art tal-FEKRUNA taħt ir-responsabillità tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Iżda d-Deputat Nazzjonalista Mario Galea qal li ma jemminx li Azzopardi għandu jirreżenja. Grazzi tax-xogħol tiegħek u nawguralek u le ma naqbilx Jason Azzopardi jirreżenja. Nirringrazzjak. Dan il-każ ġie investigat mill-Awditur Ġenerali u tefa' dubji kbar dwar kif sar dan il-ftehim skandaluż. Propju ftit qabel mal-Partit Nazzjonalista niżel mill-Gvern. Dan bil-konsegwenza li l-pajjiż tilef aktar minn miljun u mitejn ewro. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi beda jindaga dan il-każ fuq talba ta' rappreżentanti tal-Gvern fuq il-Kumitat li fih ħareġ li minkejja Azzopardi kellu parir mill-Kummissarju tal-Artijiet biex ma jmurx għal dan il-ftehim, Azzopardi qaleb taħt fuq il-parir li kellu mill-kap tad-dipartiment tiegħu u xorta waħda mar għal dak il-kuntratt. Quddiem dan l-aġir irresponsabbli ta' Jason Azzopardi spikka s-silenzju tad-Deputati Nazzjonalisti. Pulizija tinvestiga l-każ tal-FEKRUNA, taħseb għandu jirriżenja Jason Azzopardi? Nħallu l-investigazzjoni. Taħseb għandu jirriżenja Jason Azzopardi? Tidu timxu fuq l-istess scale. Kif għaddu maċu ħadix Jason Azzopardi għal-għaddim minn 36 sija? Il-Pulizija tinvestiga l-każ tal-FEKRUNA, taħseb għandu jirriżenja Jason Azzopardi? Taħseb għandu jirriżenja? Mill-investigazzjoni li saret irriżulta wkoll li Azzopardi baqa' għaddej bil-ftehim minkejja l-eks ministru Mario li kien responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet ma tax il-kunsens tiegħu biex isir il-kuntratt li wassal għal telf enormi għall-poplu Malti.